In-neputi ta' Mabel Strickland li għandu sem ta' 13% fl-Allied Newspapers, il-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni ta' Times, sostna li qed jieħu parir legali biex jar kif se jiġu rkuprati mal-5 miljun u nofs euro li allegatament ġew frodati minn fuq il-kumpanija ta' Times. Mas-sit Love in Malta, Robert Horniold, Strickland saħa li kulħadd irid jinżamm responsabbli, inkluż id-deputat nazzjonalista Mario De Marco, li huwa membru fil-kunsill tal-Fondazzjoni Strickland li hija ix-shareholder ewlieni tal-kumpanija ta' Times, Allied Newspapers. In-neputi ta' Strickland qal li quddiem dan kollu li ġara kieku tzitu Mabel Strickland li kienet il-fundatriċi ta' Times u l-ewwel editur ta' din il-gazzetta qed titqallef fil-qabar. Robert Horniold, Strickland zitt jgħid li jekk dawn l-allegazzjonijiet sieri jiġu provati, il-membri tal-bord tad-diretturi ta' Allied Newspapers għandhom jirreżenjaw u anke l-membri tal-kunsill tal-Fondazzjoni Strickland li kienu huma li ħatru lil Adrian Hillman bħala direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers ta' Times. Rapporti qed jgħidu li Hillman jista' jkun jiġi estradit lejn Malta mir-Renju Unit biex jaffaċċja akkużi kriminali dwar allegazzjoni fuq frodi u ħasil ta' flus fost oħrajn li jmorru lura anki għal 13 sena ilu. Fil-fatt saru n-numru ta' allegazzjoni dwar l-operat tal-kumpanija ta' Times u relazzjoni tul is-snin bejn it-tmexxija tal-kumpanija u negozji oħra partikolarment Adrian Hillman u Keith Cambry. Fil-qorti apparti Keith Cambry hemm ukoll akkużat Vincent Buħaġar. Dak li kien direttur maniġerjali tal-kumpanija, responsabbli mill-pubblikazzjoni ta' Times qabel Hillman. Rapporti saħħu wkoll l-inkjesta maġisterjali li investigat wasli tal-prosekuzzjoni ta' diversi persuni talbet ukoll biex Michel Rizzo jiġi investigat. Rizzo huwa d-direttur maniġerjali preżenti ta' Allied Newspapers. Intant, in-neputi ta' Mabel Strickland għal jinsab disgustat u rrabjat kif il-ħaddiema tal-Allied Newspapers ġew traduti. U għacċenna li nies bħal Mario De Marco iridu jinżamu responsabbli u fisser kif De Marco għandu kontroll enormi fil-kumpanija ta' Times. Sadan it-tan De Marco wieġeb lura li Strickland u qallu li dan kien attentat fjak minnaħa tiegħu. Lil De Marco qed jiddefendih il-kap nazzjonalista Bernard Gregg li f'kummenti li l-medja baqa' jisħaq li huwa komdu b'Mario De Marco fil-grupp parlamentari tiegħu. Taqsejtu lil Mario De Marco dwar x'kienu rabti tiegħu ma' Adrian Hillman. Iva saqsejtu Mario De Marco tagħna l-ispjegazzjoni tiegħu s'issa ma jirriżulta li xejn illi huwa skorrett u allura huwa fix-xogħol professjonali tiegħu huwa mexa minn dak li qalli u minn dak li spjega li b'mod korrett u s'issa jiena nibqa' f'dik id-direzzjoni. Fuq dan ukomdu komdu ninsab komdu.